Insellem lis-semmija kollha ta' Radio Marija u lil dawk li qegħdin isegwuna fuq il-YouTube ta' Dioċesi ta' Għawdex. Se nirrinxandru f'xandira diretta mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fl-Għawdex il-Quddisa tal-lum it-tlieta il-31 ta' Marzu. Nofru din il-Quddisa għal benefatturi ħajjielu mejtin ta' dan is-santwarju għal biżonnijiet u l-intenzjoni ta' dawk li qegħdin jitolbu xi grazzja speċjali mingħand il-Madonna ta' Pinu għal morda u għas-semmija kollha ta' Radio Marija. Iċ-ċelebrant tal-Quddisa tal-lejla huwa Dun Dominik Sultana. Fina mulejja li xtrifna id-dawlet tiegħek bil-faraġ tal-qlub ħenna lina u f'jismek eħlisna mil-sarat li ġarrabna fid-dnub Ħallasni xomulej fuq li moddi jien salħtiħat ħawlidek dajfin dafna midbajja taruna sabiex nejxu għal dejjem Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Grazzja lilkom muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U lilek ukoll. U t-leżis jew għal darboħra ġum li naqdu għal dan il-moment ta' talb li l-lum qed jiġi offert ukoll għal Xavier Karwana u Daniel Camilleri biex din tkun moment ieħor ta' laqa mal-mulej. Laqa ta' talb, laqa intima. U biex nitħew tajjeb għal dan misteru li qegħdin niċċelebraw flimkien, anke jekk intom fi djarkom u jien fis-Santwarju ta' Pinu, ejjew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasni. Inti s-salvazzjoni ta' min jittama fik, mulej ħnina. Mulej ħnina. Int it-tama ta' min imut fidejk, Kristu ħnina. Kristu ħnina. Intena tal-qaddisin kollha, mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Għatina mulej li naqdu b'dajda r-rida tiegħek biex il-poplu għaddej tiegħek f'din il-ħajja jikber dejjem fit-tieba u fil-għad. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tan-Numri. F'dak iż-żmien l-Iżraelin telqu minn ħdejn il-Muntanja Ħor ma' triq tal-Baħar tal-Qasab biex jeħduha bid-dawra mal-art ta' Edom. Imma l-poplu iddejjaq jimxi u beda jgerger kontra Alla u kontra Mosè. Għala tellajtuna mill-Eġittu biex immutu fid-deżert. M'hawnx ħobs u lanqas ilma, aħna xbajna b'dan l-ikel ħafif. U l-mulej bat srieb velenużi f'nofs il-poplu u bdew jikdmuhom u mietu ħafna mill-poplu ta' Iżrael. U l-poplu marant Mosè u qalulu dinibna għax tkellimna kontra l-mulej u kontra tiegħek. Itlob li l-mulej ħajwarrab l-isrieb minn fostna. U Mosè mar jitlob għall-poplu u l-mulej kellem lil Mosè u qallu għamel serb tal-bronz u warbulaħ bħal stendard u kull min jingidem u iħares lejh ifiq u jgħix. U Mosè għamel serb tal-bronz u warbulaħ bħal stendard u ġara li kull min kien jikdmu s-serb
kien ħares lejn is-serb tal-bronz u kien ifieq u jgħix il-kelma tal-mulej. Roddu ħaj lill-Alla. Salm responsorjali mulej isma' t-talba tiegħi. Mulej isma' it-talba tiegħi. Mulej isma' t-talba tiegħi. Ħata sal għandek l-għajta tiegħi. Taħbix wiċċek minni f'jum id-dwejjaq tiegħi. Ressaq widintek lejja meta nsejjaħlek fittex weġibni ngħidu mulej isma' t-talba tiegħi. Ħajkollhom il-ġnus il-biża ta' ismek mulej u s-slaten kollha tal-art il-biża tas-sebħ tiegħek. Meta l-mulej jerġa' jibni lil Sion u jidher fis-sebħ tiegħu u jisma' t-talb tal-mitluqin u ma jistmelx it-talb tagħhom ngħidu mulej isma' t-talba tiegħi. Jinkiteb dan għan-nisel li għad jiġi u poplu ġdid għad ifaħħar lill-mulej. Il-mulej ħares l-isfel mill-loli tas-santwarju tiegħu u jittawwal mis-sema lejn l-art biex jisma' l-krib tal-irsiera biex jeħles lil dawk li huma għall-mewt. Ngħidu mulej isma' t-talba tiegħi. Glorja u tifħir lilek Kristu. Glorja u tifħir lilek Kristu. Iż-żerrija hija l-kelma ta' Alla, il-bidwi huwa Kristu, min isib lilu ikollu il-ħajja ta' dejjem. Glorja u tifħir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-Fariżej: Jiena mmur u intom għad tfittxuni, imma għad tmutu fid-dnub tagħkom. Fejn sejjer jien, intom ma tistgħux tiġu. Qalu l-Lut: Jaqgħu se jinħajtu bidejh dan għax qal: Fejn sejjer jien, intom ma tistgħux tiġu. Ġesu qalilhom: Intom minn hawn isfel u jien ġej minn hemm fuq. Intom in-nies ta' din id-dinja, imma jien m'iniex ta' din id-dinja. Kif għedtilkom jien, intom tmutu fid-dnubietkom, għax jekk intom ma temnux li jiena hu, tmutu fid-dnubietkom. U int min int staqsew? Weġibhom Ġesu: Dak li jien ngħidilkom sa mill-bidu. Għax għandi ħafna xi ngħid fuqkom u x'nikkundanna fikom, iżda dak li batni jgħid il-verità u jien ngħid lid-dinja dak li smajt minn għandu. Huma ma ntebħux li kien qiegħed ikellimhom fuq il-missier. Wieħed għalhekk Ġesu qalilhom: Meta terfgħu il fuq il-bin il-bniedem, imbagħad tarfu li jiena hu u li mir-rajja ma nista' nagħmel xejn, imma nitkellem skont m'għallimni l-missier. U minn batni huwa miegħi, ma telaqniex waħdi, għax jien dejjem nagħmel dak li jogħġob lilu. Meta tkellem hekk, kienu ħafna dawk li jemmnu fih. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ek din il-mixja tar-randan imqaddes li qegħdin ngħixu flimkien, hekk illum tippreżentalna quddiem għajnejna quddiem qalbna hekk sitwazzjoni oħra. Għandna il-Ġesu li jipprova jfihjem min hu, l-oriġini tiegħu. U Ġesu qed jgħid li hu ma ġiex mid-dinja imma ġie mis-sema. Is-summa ma fehmuwiex, ma fehmux rid jgħid. X'inqalilhom li jrid jmur għand il-missier li jrid jitlaq, ma fehmux u ħasbu anke li se jneħħi ruħu bidejh. Dan jiġri għax ikollhom idea fissa f'moħħhom u jippruvaw jinterpretaw ir-realtà skont dak li fehmu huma sissa. U dil ħaġa tista' tiġri wkoll lili u lilek. Nistgħu aħna nirraġunaw l-affarijiet bil-għajnejn tad-dinja
u bil-għajnejn tad-dinja biss. Però jekk aħna nifhmu sew dak li qal Ġesu li hu ġej mis-sema, aħna nistgħu nifhmu aktar ukoll lilna nfusna. Fina bħala nsara nistgħu ngħidu li hemm żewġ dimensjonijiet. Hemm id-dimensjoni li aħna tad-dinja, li aħna qisna marbutin mal-affarijiet tad-dinja. U dan hu naturali għax laqegħdin hawn irridu nġibu ruħna bħalli kieku qegħdin fid-dinja. Però għandna wkoll l-aspett ieħor, l-aspett li aħna ulied Alla. U dan il-fatt li aħna ulied Alla jorbotna aktar mas-sema milli l-art, anke l-istess mewt. Jekk il-mewt narawha bil-kalkoli bl-għajnejn tagħna l-bnedmin għandna ħajja u l-ħajja tieqaf. Jekk narawha bil-għajnejn tagħAlla għandna ħajja li ser tgħaddi għal ħajja oħra. Il-ġid. Jekk inħarsu lejn il-ġid bil-għajnejn tad-dinja, dak il-ġid għalina jista' jfisser assikurazzjoni, serħan il-moħħ. Jekk inħarsu lejn dak l-istess ġid bil-għajnejn ta' Alla, insibu li dak hu biss mezz biex inżommu ħajjin, biex ikollna fuq ix inserħu rasna f'każ li jinqala xi ħaġa, però fl-aħħar mill-aħħar dak il-ġid ħaħalluh warajna. X'jiġri jekk jien nipprova nakkumula teżori fid-dinja? Kien hemm min ħaseb li jekk it-teżori ser joħodhom miegħu. Jekk kien jiġri pereżempju fi żmien il-Farawn. Kienu ipoġġuhom fil-post fejn imutu u jagħmluhom magħhom ħafna debijiet u ħafna ġid. Però xi spiċċaw sarqulhom kollox. Jekk naraw l-affarijiet bil-għajnejn ta' Alla, dak il-ġid li hu mislu f'lili laqasmu tiegħi, nużah iżejjed għal ġid tal-oħrajn biex hemmhekk imbagħad jien ikolli teżor fis-sema. Dak hu d-distinzjoni li qed jagħmel Ġesu llum. Qed jenna nifhmu li aħna u qed ifakkarna li aħna nappartjenu lis-sema. Bħalu aħna ulied Alla. U bħalu aħna msejħa nkunu ta' xhieda, nkunu ta' dawla l-oħrajn biex bi kliemna b'għemilna bid-deċiżjonijiet tagħna nintrabtu aktar ma' dak li jibqa' u anqas mal-affarijiet ta' din id-dinja. L-esperjenza li qed ngħixu anke permezz tal-coronavirus qed ifakruna fl-essenzjal. Ejjew ma nidrawx anke f'di s-sitwazzjoni. Ejjew inkomplu nirriflettu fuq li kellna x'aħna bħala bnedmin għandna l-kapaċità li ninsew malajr. Ejjew din il-kapaċità li niftakru mill-banda l-oħra nużaw għal ġid tagħna u ma ninsewx il-ġid li għandna u li forsi qed inħalluh jitwarrab u jmur mal-wied. Fiskiet nitolbu fuq dan. Ejjew issa rresqu talbna il-missierna tas-sema li dejjem jisma'na. Nitolbuk Missier Ħanin kompli jieqaf magħna l-kol f'dan iż-żmien qaddis tar-Randan biex ngħixu verament ta' wliedek u mhux ta' wlied id-dinja. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk Missier Ħanin biex dan iż-żmien li fih qed ikollna ħafna ħin għalina xil-ħajja soċjali kważi speċċat fix-xejn, nitolbuk tenna biex din tkun opportunità biex nintaqgħu magħna nfusna u nintaqgħu miegħek. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Hemm uħud ukoll mis-soċjetà tagħna u minn sħabna fid-dinja f'pajjiżi oħra li qegħdin ibatu. Jekk l-aħħar statistika qabel bdejt il-quddiesa iktar minn 800,000, 825,000 jinsabu morda bħalissa. Resquhomlok Missier Ħanin kull persuna marida u l-dawk kollha li qegħdin jieħdu ħsiebhom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej.
Nofrulek ukoll mulej dawk kollha li qegħdin agonija. Li qegħdin agonija permezz ta' din il-marda x'ma jistgħux jieħdu nifs. Kun magħhom mod speċjali dawk li forsi qegħdin weħidhom u ħadd ma jaf bihom li qegħdin jifgaw weħidhom. Kun int il-mistrieħ ta' ruhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk ukoll missier ħanin għal dawk kollha li qegħdin id-dar kemm waħedhom u mod speċjali għal dawk li għax qegħdin id-dar qed jkunu imweġġajn. Resquhom lok u nafdawhom fidejk mulej. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U issa fiskiet ressa it-talba personali tiegħek lil mulej. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Amen. Imbirek int mulejja tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek. Frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbirek Alla għal dejjem. Imbirek int mulejja la tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek. Frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbirek Alla għal dejjem. Itolbuħu tibir sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa l-mulej minn idejk sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' jismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Nofrulek mulej is-sagrifiċċju ta' sliem biex fiħnina tiegħek taħfrilna dnubietna u tmexxi l-lub tagħna li m'għandhomx mistrieħ. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Għax bil-passjoni ta' ibnek li salvana, il-bnedmin kollha għarfu jħossu li għandhom jistqarru l-kobor tiegħek. Meta bil-qawwa tal-għaġeb tas-salib sar ħaq mid-dinja u feġġet is-seta ta' Kristu msallab. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u ferħ kbir intennulek. Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewiet. Imbirek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna fl-ola ta' smewiet. Għaddejs ta' sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalek nitolbuk dal-offerti, bil-barka tal-Ispirtu tiegħek, biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati, ħal ħobs radd il-ħajr, qasam tal id-dixxib li tiegħu u qal, ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċ reġrat il-ħajr tal id-dixxib li tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Danu il-misteru tal-fidi. Salvarajent o salvatur Salvatur tad-dinja għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġ tas-salvazzjoni. U rraddulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li jenna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaq fl-imħabba, fl-imkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Marju u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar f'Sejvjer u Daniel, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Ġuseppi l-Apposti u l-Qaddisin kollha, li jgħix fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom, infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kol ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu, ejjew ngħidu flimkien intom id-djarkom u aħna mis-Santwera ta' Pinu, it-talba li għallimna Sidna Ġesu Kristu. Missirna li inti f'isma wieħed, jitqaddes ismek, tiġi saltinatek, ikun li trid kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna, bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La tdaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-lena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jasli mulaqda li int trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-paċi magħkom. Ħaruf ta' Alla. Ħaruf ta' Alla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi id-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Cristo lema fratana il-ħajja u il-qawmin lek lubna lek ħarsitna fluġi tal-mewt kull żmien tu kollo Kristu ġarrab tal-mewt luġi ftajt ruħek f'jieħdan Alla wad ġismek mi ustri.
issa fil-waqt li nħarsu lejn Ġesu Ewkaristija namlu it-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti nsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Intaf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma l-ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejjandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jien nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Għatina u Alla li tista' kollox li nħarsu bl-għeda fuq il-ħwejjeġ tas-sema biex dejjem jisħoqilna nirċievu id-doni qaddisa tiegħek. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku il-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Wejja issa ndawru ħarsitna lejn Omna Marija, wejja ngħidu tliet Ava Marijiet li talbitna nagħmlu hi f'xi 3 ijiem li damet fil-qabel. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarsek fuqna dejjem żomm. Kienet imbikkiha l-om ħdejn bina fid-batiha fuq salibi mid-den ta' din l-om il-qalb maqsuma f'dak li mrar bluġieħ mitmuha kifet sejfin kem dbatiha f'qalb wuġuha li madwejja li jifniha ħasset l-om imbirka meta jmut il-ġisem tagħna ħamel int li r-ruħ tistana dawlu seb il-ġenna